Merħba segwaċi tal-Kamra Sportiva, jgħat nagħmel dan il-video ekku kif intemmet il-partita Manchester United kontra Fulham, il-kwarti tal-finali tal-FA Cup, logħba li spiċċat bl-iskor ta' Manchester United 3 Fulham 1. Hija logħba li onestament ma nafx kif irnexxielna nerbħuha dak l-iskor. Raġuni hija ovvja kif l-aħħar darba tkellimna dwar it-tkeċċija ta' Casemiro kontra Southampton li kellha effett kbir fuq il-logħba. Darba ġara l-istess fil-Fulham. Ġifieri jiena naħseb li kien veri laki mhux fid-deċiżjoni, għax id-deċiżjoni kienet li kienet ta' tkeċċija, però l-moment il-fatt li il-Fulham tilfu rashom dak il-mod kienet ta' vantaġġ kbir għal United u naħseb onestament kif kienet sejra l-logħba naħseb li b'episodju hekk stajna biss nerbħu għall-logħba għaliex irridu nkunu onesti li il-Fulham kienu l-aħjar tim fil-ground, ġifieri qabel tkeċċa Willian u ġifieri ġibna double penalty. Kont qed ngħid li din mista tkun il-ġurnata tal-United, ġifieri fl-ewwel half konna xejn b'xejn u bdejt ngħid tidher li ħajkun hemm mumenti li l-Fulham jiskurjaw. Kont qed naħseb substitutions, jiġri għamel forsi xi substitution, Ten Hag forsi nara forsi l-Fred jagħti forsi ftit boost il-midfield kif ukoll konna nħarsu lejn Anthony wkoll u forsi Pellistri kif diġà qed Pellistri huwa plejer li naħseb għandu futur jekk jibqa' sejjer hekk promettenti ħafna mal-United u forsi kont qed nittama li forsi b'xi substitution jew jagħmel xi biċċa individwaliżmu tibda tħares isek hekk tgħidilli ma kienx qed tidher li ħadd tkun il-ġurnata tal-United, speċjalment meta tqis li labna il-ħamis away u tibda tgħid li qed tidħol forsi ftit lajja l-iskwadra forsi hija limitata. Kien hemm min ukoll kummentali fil-video Joseph Belija wkoll fil-video li tfajta qabel u qal li forsi l-United m'għandix l-iskwadra biex nikkompetu fil-kompetizzjonijiet kollha u forsi wara l-logħba tal-lum ukoll tibda tgħid isma' forsi vera dik nitfa' verità li isma' forsi ħajkollna forsi nissagrifikaw f'xi kompetizzjoni, però għadna hemmhekk qegħdin fis-semifinali nilagħbu kontra Brighton u l-fatt li għaddejna llum naħseb it was a very lucky escape. Ġifieri m'għandux for granted, jiena naħseb illi li ma jkunx hemm Casemiro qed nħossu ħafna bħala tim, ġifieri nqogħdu attenti ħafna m'għandux iżejjed dipendenti fuq u da għadu ġej l-ewwel sena, ġifieri speċjalment jiena nemmen li jekk il-Manchester United se jkollhom owners ġodda importanti li ninvestu bis-saħħa fl-iskwadra għaliex is-sena d-dieħla se nkunu narġgħu fl-istess pożizzjonijiet. Ġifieri jekk nieħdu Champions League u jiena nippretendi illi fl-Ewropa narġgħu nqajmu l-pedigree tagħna, ġifieri fl-Ewropa League diġà bdiet lajna l-Barcellona li qegħdin we're raising our profile, importanti li fiċ-Champions League ukoll naqtaw figura tajba. U jekk biħsibna niċċallenġjaw għall-Premier League u għall-kompetizzjonijiet kollha trid skwadra kbira. Rigward il-partita tal-lum fil-verità ġifieri kif diġà qed, ma naħsibx li hemm xi wieħed joqgħod jgħid ħafna dwar il-logħba, ġifieri għaliex onestament mhux għax inbidlet il-logħba b'xi naħseb Anthony ta' boost to be honest, ġifieri s-sostituzzjoni li għamel Ten Hag kienet ukoll, ġifieri ejja ukoll ammettu li il-gowl ta' draw ġie
minħabba ġifir kontra-attak u kien involut fi Anthony. Kien hemm gol Sancho involut ovvjament għaliex kien se jiskurja però mbagħad dak il-ballun miss ma' idejn William u allura kellu jingħata l-penalty. Bruno Fernandes ma fallix, ġifieri it was never in doubt illi Bruno Fernandes kelli fiduċja ħafna dik il-boost li kien hemm l-atmosfera li tmur taf li ħatilha kontra disa players kien moment perfett biex Bruno Fernandes jiskurja l-penalty. Ħadd ukoll pjaċir ħafna li skurja Sabitzer ukoll hija kemm konna disa players. Let's not underestimate that it was not an easy goal still, it was a spectacular goal sabiħ ħafna u hopefully Sabitzer ikompli wkoll jagħti l-kontribut tiegħu għall-logħbiet li ġejjin dan l-istaġun. Il-logħba ngħalqet fl-injury time bil-gowl ta' Bruno Fernandes li għamilhom 3-1. Issa minn finali li ġejja ma se tkun faċli kontra l-Brighton. Il-Brighton dis-sena huwa tim bħalma huma l-Fulham huwa tim għalija li huwa dark horse ħafna, ġifieri tim li l-impressjonali ħafna. U wara li forsi telaq Graham Potter forsi wieħed stenna li l-Brighton forsi inaqsu xi ftit, però dan ma ġarax. U allura xorta allura l-Brighton huma tim perikolus ħafna illi se jkollna naffrontaw bħala United ġewwa Wembley. Issa se jkun hemm waqfa qasira għal-futbol internazzjonali, jiena soltu onestament ma tantx inkun looking forward għal-wafqa, dawn il-wafqat internazzjonali, però ma niftakru li Malta wkoll se tkun qed tospita lill-Italja u nħeġġeġ ukoll lill-partitari kollha lis-supporters kollha tal-futbol biex jingħaqdu ħalli nissapportjaw il-ħadd li ġej lit-tim nazzjonali Malti. Kuntent ħafna bir-riżultat, bil-prestazzjoni minix kuntent, però kuntent li żammejna t-tamiet tagħna biex nibqgħu ħalli nerbħu il-kompetizzjonijiet kollha illi fadlina tal-lig, jiġifieri biex nippruvaw nerbħu l-FA Cup u l-Europa League. U jekk ngħaddu kontra l-Brighton hemm potenzjalment ukoll final kontra il-Manchester City. Però pass wara pass, jiġifieri mal-Brighton tkun logħba diffiċli ħafna, jiġifieri nieħduha pass wara pass, però l-aspirations tagħna li nerbħu 3 tazzi dis-sena għadhom hemmhekk. Grazzi tal-li segwejtu dan il-video u issa nagħti il-linja lill-editur li se jkun qed ikellimna dwar il-Grand Prix. Grazzi tal-li segwejtu dan il-video u nsellmilkom bibtiegħi. Mela, insellmulkom u ntukom ukoll merħba għal dan il-post Saudi Arabian Grand Prix Preview. Illum ġejt lura
biex nagħtu kol reazzjoni tiegħi fuq da kollu li tqal u li ġara wkoll ġew l-Arabja Sawdija u wkoll miegħi għandi lil Andrew Zar. Andrew, l-ewwel qed insellimlek. Skużani nsellimlek Antonello. Merħba lura fil-post. Ringrazzjak nerġa' tal-istedina għas-soltu. Fimni s-sormaj ħanajdu hekk. Wieħed mit-tim tal-F1 folli. Insomma, ftemna. Jiġifieri prattikament l-aħħar darba kontenti illum se nkunu tnejn li aħna. Naqra tnej, eżatt. Biss qabel ma nibdew bħas-soltu nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati li kellna l-bieraħ ġewwa Ġedda fejn kellna lil Sergio Perez li rebaħ it-tellieqa f'ħin ta' siegħa 21 minuta 14.894. Max Verstappen it-tieni doppja toħra ta' Red Bull u Fernando Alonso t-tielet fuq Aston Martin. U mbagħad kellna l-tnejn tal-Mercedes, George Russell u Sir Lewis Hamilton, Carlos Sainz u Charles Leclerc għal Ferrari, Esteban Ocon u Pierre Gasly għat-tim tal-Alpine u Kevin Magnussen l-10 post għal Haas. It-tnejn tal-McLaren, Oscar Piastri spiċċa l-15 u Lando Norris is-17 fil-waqt illi l-aktar veloċi tat-tellieqa għamilha Max Verstappen fuq Red Bull ħin ta' minuta 31.906. Fl-aħħar dawra fil-fatt. Tat-tellieqa kienet. Nfakkurkom ukoll li min jixtieq ukoll jgħidihom fuq it-tellieqa tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa fil-kumment. Nfakkurkom li din il-parti tal-programm hija wkoll bandira diretta. Andrew, doppja toħra Red Bull din id-darba anke grazzi għad drive shaft li Falla. fil-kwalifika kien Sergio Perez li rebaħ il-tellieqa u naħseb li t-tabit kollha tad dilettanti li forsi naraw kampjonat deċenti din id-darba qegħdin fuq il-Mexico. Biss rebħa meritata l-bira. Le, bla dubju ta' xejn. Ma tantx fej duru Red Bull palissa għandhom vantaġġ enormi fuq l-avversarji tagħhom palissa. Tista' tgħid mhix sorpriża li ġew l-ewwel tieni minkejja li Max Verstappen tajb ngħidu beda mill-15-il post, jiġifieri biex tarax dominju assolut qegħdin fih palissa biex u anke sa ċertu punt Sergio Perez ġi l-ewwel u ġittini u l-ewwel f'dawn iż-żewġ titliela tant kumdità tista' tgħid li għalija riflessjoni wkoll ta' kemm huma iktar ta' kemm huma dominanti r-Red Bull is-sena bħalma forsi fi-snin oħrajn. Valtteri Bottas pereżempju dejjem kien jiġi t-tieni mal-Mercedes u Hamilton kważi dejjem jirbaħ bej wieħed u ieħor jew forsi kultant bil-kontra. Biex tarax dominju għaddej minnu Red Bull palissa. Kif qed tgħid inti tagħmiet probabbli jistriħu fuq Perez li għamlu kampjonat deċenti imma fuq medda ta' staġun xorta nsiba diffiċli li nara diffiċli li sfida l-Verstappen għal il-kampjonat. Bla dubju, fimni, Verstappen għandu għal-favorit jirbaħ il-kampjonat. Ejja nkunu onesti wkoll. Li kieku mhux għad-drive shaft li failure li kellu nhar is-sibt ngħidlek iċ-chances huma kbar li kien jikseb il-pole position is-sibt u jirbeħ it-tellieqa b'mod dominanti ħafna naħseb il-ħadd kien ikun hemm ċans qawwiet ngħidlek dejjem. Jiena nfatt qed jiġi frasi għandu kumment għal David Croft waqt il-profi ta' kwalifikazzjoni fejn fi Q1 semma stinker Ferrari li għamel il-Max li fil-fatt qatal il-kulħadd b'mil kienu xi nof sekonda kont se ngħid biex tara. Ma jfissirx li għamel il-bnazzi Le. Kap ta' Red Bull għax ħan iġi issa għalija. Innotajt ritratt illi wasal għandi dal-għodu. U bil-fat kun ix-xariet fil-grupp li għandna jiena inti u l-ħabib tagħna wejn mikallef illi minn hawnhekk nixtieq insellem. Fejn
Mirajna l-Mister Perez jifraħ ma' Verstappen meta l-Max rebaħ fil-Messiku. U l-bieraħ it-tim kollu qed jifraħ ma' Perez u Mr. Max jgħod Kien indannat il-kelma tajb. dannat. U żgur li kien, u bdiet bis-sibt li kien indannat. Kienet evidenti diġà is-sibt li kien indannat. Ġifieri. Anki l-kummenti illi qal Verstappen fej qal jien mit-tieni post ma jinteressanix jew li ma bdiex ordni tat-tim il-ispeċi b'dejjolhom iżommu l-pass u Verstappen kont tagħmel dik il-leb veloċi fl-aħħar leb illi hawnhekk issa rridu naraw naqra nispjegaw il sejġi biss taf gura xinqat li kitlek matul l-istaġun, Xiftit fireworks nissopponi u ma kif nibqa' nsostnina fl-aħħar mill-aħħar tant kemm Verstappen u aħjar minn Perez li fil-mija. Fl-aħħar mill-aħħar dal-frictions jispiċċaw ngħidlek jiġu relattivament insinifikanti nemmen fil-bqija tal-istaġun. Ovvja kif qed tgħid inti ma jfissirx li huwa kollu brazzi bħalissa żgur fir-Red Bull minkejja li huma dominanti tant bħalissa. Eżatt, interessanti nagħmlu kif se tiżvolġi dik Tiżvolġi. il-battalja. Moving on, mill-Red Bull biex nitkellmu fuq ħansejħilek realtà illi sa ċertu punt naħseb illi minħobb il-Formula wieħed għandu jqisha bħala pjaċevoli. Ir-ritorn ta' Fernando Alonso nistgħu sejħulu hekk il-bieraħ u għalissa ħanibqa' fit-trakka. U hekk spiċċa biex ngħidu kollox fl-aħħar mill-aħħar ukoll. Ġifieri minn tettajt. Tal-karriera tiegħu. Seklu. Min kien jaħsibha 4 snin ilu li jispiċċa jikseb biżejjed podiums biex jilħaq il-100 kien fuq 97 qabel ma waqaf l-ewwel darba mill-Formula 1 u fl-aħħar sa fl-aħħar irnexxielu jikseb 100. Qed issemmi 4 snin u qed diġà tinitton biex nibda nidħol fil-polemiċi. Jiġifieri biss Għax kien għax 4 snin ilu kien waqaf. Naħseb ftit nisbassru li jirritorna l-ewwel net. U ftit nisbassru li jikseb il-podiums, biss però l-Aston Martin naħseb dir-riżultat u rew li l-karozza hemm qiegħda dis-sena biex iva forsi mhux jirbut li laqax bħalissa tant kemm huma dominanti Red Bull li diffiċli immens, ma biex jiksbu podi on merit fuq bażi regolari naħseb hemm potenzjal qawwi u nafu kemm Alonso huwa sewwieq li joħroġlok kull qatra mill-karozza jiġifieri. Fimni Alonso. Wieħed mill-aqwa sewwieq għali hemm hu kompli jurielek. Anzi nazzarda ngħid illi wara żewġ titli laqta llum naħseb kien kelli nistila all-time top 10 Alonso hemm qiegħdu kbira qed juri illi U fost l-aħjar dejjem hu. Imma Alonso jiena pjuttost ngħidlek nemmen li jistgħu jġibu tellieqa. Jekk ovvjament iċ-ċirkostanzi jduru. Għax dik hiju eżatt. Min-naħa l-oħra mbagħad Lance Stroll li waqaf kellu xi problemi elettroniċi wkoll. Mela. Se ngħidu hekk. Anzi biex inkunu għedna kollox ma bedix ħażin Stroll qabeż il-Sainz. U ħaġa oħra, u batamlu l-finta fil-pit stop, l-ewwel qalu li l-Sainz biex jidħol, imma fil-verità tista' tgħid daħlu għali għal Aston Martin u daħlu l-Stroll u Sainz baqa' barra u spiċċa ħareġ quddiem Stroll. U anke Jien għandi qabżu. X'għad? U anke Leclerc fil-fatt qabżu lil. Żgur. Jien għandi suspett però bla ma ngħid fiċċert li ġa kien hemm il-problemi fuq il-karozza ta' Stroll f'dak il-punt. Nemmen li kien hemm xi inkwiet bil-karozza u fil-fatt meta waqaf
Għalulu stop the car on track, ġifiri jien jaf kienet ġajxu li bdiet biċċa mbagħad ġiet f'punt fej għalulu sma ma nistawx nissugraw iktar u għalulu biex jaqaf fuq it-trakka dik ma tantx jgħidu malajr, jiġifieri sinjal li beżaw li kienet xi ħaġa aktar gravi. Li rajt ftit kontroversjali ħabba fek li ħarġu safety car għalija jiena ma derlix li kien in the firing line daqshekk. Le, laqqas xejn. Tipo għalija virtual safety car kienet tkun biżejjed. U pjuttost is-safety car fil-fatt għedet il-Verstappen biex ikompli tila, fil-fema. Enitu iva biex forsi għamil aktar malajr. Iżda xorta nemmen li fl-aħħar mill-aħħar kien jispiċċattini mingħajr dik is-safety car, personalment. Possibli wkoll qed insemmu l-Verstappen jibatilna wkoll il-korrispondent l-ħor tagħna Dejsil Tabone, Dejsil nsellimlek. Fejn jgħidilna x'qed jippretendi dan Verstappen jirbaħ kull tellieqa u ma jkollux mechanical failure u jaħdem fuq il-karozza. Kumment ġobna ħafna Dejsil. FM, ħanajdlek għax in-nies jgħidu għax Verstappen mhux interessat mit-tieni. L-ebda rebbieħ, nassigurak, l-ebda champion ma jkun interessat minn tieni post, dik il-mentalità tagħhom li jridu jirpu telliqa wara telliqa. Tara Hamilton, tara fi żmien b'Schumacher, b'Senna, semmi kwalunkwe champion li trid. Le, 100% naqbel miegħek, jiġifieri u naqbel ukoll ma' pero ukoll ma' Dejsil li forsi kienet jippretendi żejjed biss dana mechanical failures Dejsil. Kulħadd nistgħu ngħidu illi ikollu. Andrew, nitkellmu fuq it-tim tiegħek issa l-Mercedes? Evem, rigward Mercedes, niġbru l-frak, I guess, bħalissa, ħadna ir-raba' l-ħames, riżultat mhux ħażin, inqisu kollox, hija ċara li bħalissa karozza m'hemmx, il-karozza hija fjakka ħafna, fej Red Bull żgur u anke Aston Martin, naħseb l-Aston Martin huma aħjar. Però la darba ħansemmu l-Mercedes, naħseb huwa tajjeb li nqajmu diskussjoni fuq tim ieħor Antonello. Il-Ferrari għalija kienu foqra mens il-bieraħ. Turini, infatt, il-ġurnalist Leo Turini għamel artiklu sħiħ jibki u jgħiddini għal Ferrari. Personalment inti kieku kellek tagħmel il-packing order minn tara t-tielet. Lilkom jew lilhom? Taf li nissogra ngħid il-Mercedes u diktu iktar turi kemm mill-Ferrari u marru lura milli Mercedes għamlu titjib, għax Mercedes għalija baqgħu fejn kienu pjuttost fejn is-sena l-oħra. Imma Ferrari għalija marru lura. Ara t-teliqal tal-bieraħ. Issa jiena metti ma tantx ħafna minna diretta ngħidlek il-verità dak il-ħin iżda segwejt il-live timing wara safety car. Hamilton ħal Sainz mill-ewwel fir-restart. Issa nammetti kellu tire advantage fuq ir-restart u ħadmet favorih. Veru. Imma fit-teorija il-hards kellhom ikunu dik innaqra iktar durable mill-mediums u forsi kollu xi ftit ta' degradation Hamilton. Alright, degradation vera ma tantx kien hemm f'dit trakka. Imma Hamilton iktar kabbar il-vantaġġ minn Sainz u Leclerc u anke George Russell quddiem Hamilton iktar kabru l-vantaġġ mal-Ferrari fit-tellieqa wara safety car restart milli ħanslu biex iżommu l-postijiet kienu spiċċaw komdi għalija quddiem il-Ferrari l-bieraħ. Le, jena suspetta l-Ferrari għadhom. Alright, il-track position naħseb ukoll. Naħseb jiena u hekk nixtieq infaħħar ħafna l-George Russell tal-qualifying lap li kellu nhar is-Sibt. Kellu qualifying lap tajba ħafna, spiċċa quddiem Sainz, vera ma spiċċax quddiem Leclerc, imma Leclerc ovvjament kellu il-penalità li fisser li Russell beda quddiem Leclerc ukoll fatt persu Alonso biss bdew quddiem Russell. Ovvjament ma nistgħux ukoll li Verstappen kellu drive shaft failure allura kien out of position fil-verità. Issa żidek xi ħaġa oħra. Leclerc
nafuh jagħmel ħinijiet tajbin is-sibt, jiena mhux se nsemmi xejn. Użu. Se nsemmilek meta l-Ferrari kellhom dik il-karozza Fatti diżastri għamel ħin tajjeb ħafna. fl-2020 u dejjem konna naraw jikkwalifika mal-ewwel erba'. Fil-fatt Ejja, vera. tridu tagħmlu monument ġewwa Maranello l-Leclerc. Veru, imma ħajlek fil-kwalifika faċli tispikka b'dak il-mod. Tispikka fit-telliqa hekk mhix daqshekk faċli, telliqa hija itwal. Il-telliqa ġeneralment dejjem tikxef ġeneralment l-ordni vera tal-karozzi, eventualment minn forsi kwalifika ħafna ħjar milli forsi l-karozza ittieħ dejjem jispiċċa allura konna naraw forsi b'xi George Russell meta kien mal-Williams, per eżempju, jgħaddilek għat-tielet parti tal-qualifying imma mbagħad fit-telliqa jaqa' lura ma jiskurjax punti. Tipo fil-verità qualifying faċli kultant tidher aħjar milli forsi l-karozza tik, imma fit-telliqa it-telliqa dejjem ma tantx tikdeb l-ordni fl-aħħar mill-aħħar, the stopwatch will never lie. U f'telliqa tikxifa iktar naħseb. U dana jiġi għal-punt. Imma ovvjament ma ninsewx li Leclerc kellu l-grid penalty minnu fih. Jiġifieri fil-verità naħseb kulħadd kien naqra konxu li da fil-verità ħajibda mhux aħjar minn 11 il-post, fil-fatt it turned out beda mit 12 il-post. Fatti Leclerc kien wieħed miftit sewwi l-unika sewwi li beda bil-rotob u mbagħad mara mill-ewwel. Mela, għax le bidda qabel is-safety car. Eżatt. Irrid nenfasizza wkoll u nammettija li l-Ferrari ġew naqra sfortunati b'dik is-safety car għax kienu laħqu daħlu qabilha waqt li l-ebda mis-sewqa ta' Red Bull, Alonso u l-ebda mis-sewqa tal-Mercedes ma kienu laħqu daħlu f'dak l-istadju. Dik ħadmet ftit kontrihom. Iżda fil-verità xorta kon sorpris il-Ferrari spiċċaw wara l-Mercedes. Mercedes elbuhom b'mod tant komdu ħanajdu hekk wara safety car wara li kien hemm is-safety car tipo żammew ir-raba' u l-ħames. Anzi biex inkun eżatt Russell kien it-tielet waqt is-safety car imma Verstappen b'inevitabilità tista' tgħid qabżu. Żammew relativament komdi r-raba' u l-ħames rajthom il-Mercedes jien. Qudiem il-Ferrari kienu vera foqra lija u dik iktar li naħseb tirrifletti r-riżultat tal-bira jekk għataj li Mercedes qudiem il-Ferrari li potenzjalment huwa minnu għalija huwa iktar riflessjoni kera fuq il-Ferrari mill-riflessjoni tajba fuq il-Mercedes, onestament. Infatti, li kont se ngħid huwa li kien hemm 10 sekondi bejn Russell li spiċċa raba' u Sainz illi spiċċa is-sitta ma' parti wkoll li naħseb il-Ferrari għaddej minn żmien ta' tranzizzjoni fejn Vasser għadu qed jaqla n-nies l-antiki u qed jipprova jdaħħal in-nies ta' fiduċja bis xorta waħda wieħed jistenna ħafna iżjed mill-Ferrari qabel ma taqbiżlu waħda u sew il-Leclerc, kan ngħidu hekk. U jiena li tal-Armani għax marru lura dis-sena l-Ferrari, mhux għax neċessarjament għax ir-Red Bull qegħdin l-ewwel u forsi huma kieku kienu qegħdin it-tieni u tajt ftit wara Red Bull imma u tikka distak tajt. All right, credibbly. Mhux tal-li hekk, tal-li distak żdied ilhom minn ma' Red Bull u marru lura sal-punt li Aston Martin ħafna drabi jkunu qudiemhom u jekk mhux anke l-Mercedes. U biex ma nsemmix il-concerns li għandhom fuq ir-reliability għax l-ewwel li nafu x'ġara l-Leclerc. Ġabela penalità. Bidlu l-magna ukoll. Il-bidlu l-magna reġaw ukoll precautionary fuq iż-żewġ sewwieqa. Jiġifieri biex tara reliability. Hemm suspettiji u jien nissuspetta li baxxew il-magna, reliability concerns, jiġifieri hemm dak li nkwiet ukoll, mhux kemm tajt il-performance biss. Imma insomma.
min jeskludija, ifimni. Biss u issa nitkellem naqra jiena għall-ewwel darba dal-istaġun naħseb li l-Ferrari marru lura. Imma l-akbar rivali tagħhom mhux tal-li qegħdin lura, tal-li qegħdin l-aħħar ħaġeb, qed nirreferi għal McLaren illi l-isfortuna reġgħet ħabtetilna l-bieb fl-ewwel lap ta' tellieqa għalkemm jiena fil-fema tiegħi rajt diversi replays u dak l-inċident bejn Piastri u Gasly għad għandi naqa question mark 50-50 fuqa dru. Il-kommenti tiegħek fuq dak l-inċident ħanħu naqra l-opinjoni. Onestament aħjar ma nikkummentax għax laqqas rajta sew, ngħidlek il-verità. Ma rajtix. Minix pożizzjoni. Illum fuq F1 TV voldi rġajt flejta sew fuq xi kameras. Issa nipprova nerġa' nittawli la. Għalax laqqas bil-Malti ma tantx rajta telli qalbira u laqqas bisna naf li bela l-ħsara u daħal mill-ewwel. Iżda laqqas naf minn laqtu eżatt fit-tgeġġuġija. Smajtek tajda issa ma. Gasly jasmu laqnu l-bib. Piastri ma tantx kellu fejn manuvra u telef dak il-noskum. U mbagħad minn hemm jittelef il-noskum. Kollox mar lura ovvjament. U Lando Norris eżatt xiġralu biex daħal għax Lando Norris ukoll daħal fil-bidu. Noscone ieħor kellu xi inċident? Jew kellu xi inċident waħdu apparentement. Waħdu terġa'. Nafu x'kellu s-sibt jiena dik rajta fil-kwalifiki. Eżatt. Hemmhekk Norris għamel żball diżappuntanti li ma nipretendix minn għandu għax Norris naf xi sara fuq. Biss mill-banda l-oħra nfaħħar il-Piastri tal-li daħħal il-McLaren fil-Q3 u jiġifieri. Għamel miraklu, għax jindalodu rajt statistika. Il-kelma eżattija. U għankunu onesti. Daħħalhom fil-Q3. Permettin sekundu, il-kelma eżattija huwa ħaxt. Tal-li qegħdin l-ar tal-li bejna u bejn id-disa karozza li jidir li hija l-Williams kien hemm speed trap difference ta' 6 km, guys. Tkun hemm 6 km. Taf imma speed trap trid toqgħod attent tħares leha. Oqgħod attent ma tgħinx, imma oqgħod attent taf min huma tim vera jbagħtu fl-speed traps. Aston Martin minkejja kemm huma tajbin fl-speed traps ma tantx qegħdin b'saħħithom. Din ir-raba' jew l-ħames f'dina l-istatistika illi għaddej. Nisopponi ir-Red Bull jinsabu fl-ewwel post. Eżatt, għandek ir-Red Bull b'337, għandek l-Alfa u l-Haas 335. Dik tfisser li ma tantx għandhom downforce ħafna drabi għax inti vera tista' Ferrari Williams 332, Mercedes 320, Alpine 328, naħseb 320 il-Mercedes et? Eżatt, ħalli nirrappreżentax ukoll ħalli wkoll anki min qiegħed isegwina llejla ikun jista' ukoll jara ftit dina il-grafika biss hemm distakk enormi bejna u bejn Alfa Tauri li onestament kif rajt dik il-grafika tat-telemetrija li hawnni fil-fazzanuri jilkom tkun supporter tal-McLaren titwaħħax Matejn xu 6 kilometri ta' distak. Fil-fatt għandu dak l-puntet fuq l-Aston Martin jidher ukoll ara. 328 l-inqas. Il-mertu tal-Alonso. Imma mhux dik l-Aston Martin hija ċara. Għandhom ħafna downforce tajba. Imma l-karozza draghi. Ħafna drag. Allura il-speed traps iva jidru baxxi għalihom. Fil-speed traps dejjem qed ibatu l-Aston Martin.
Mill-banda l-oħra Red Bull, il-fatt li qegħdin hemm fuq u għandhom ta' downforce turi kemm karozza effiċenti u kompluta palissa. U fil-verità, Speed Trap hemm limitazzjoni meta tħares lejha waħedha. Biss, dik tfisser ħafna drabi. Jew ma tantx hemm downforce imma mhix daqshekk draggy. U downforce nuqqas ta' downforce tiswik fil-kantunieri. Jekk imbagħad inti forsi iktar ħażin, tista' tfisser li jew għandek ħafna downforce u inti qiegħed draggy, imma inti qiegħed draggy ħafna, jiġifieri simili għal Aston Martin, infatti cornering performance ta' Aston Martin huwa b'saħħtu. Junkella vera għandek karozza ineffiċenti għall-aħħar u naħseb dik hija waħda mill-botti li nieħu fuq il-McLaren personalment. Le, bħalissa hemm ineffiċenzi kbar. Qed nistennew isna wieħed tal-purgatorju baku forsi kollha xi ħaġa li hu żgur u li ġol-MTC l-affarijiet irdu jiċċaqalqu għax. Imma ikollna ngħidu mhumiex sorpriżi għal McLaren li bdew tant ħażin jidhru. Ifhimni, l-sewwieqa u s-sewhom imma stin għal-tim. Inaċċettabbli. Eżatt, għal-tim li suppost trid jiġġieled ma ta' fuq hija inaċċettabbli jiena stess fil-fatt. Kont qed nippretendi li wara l-sena l-oħra tlifna raba post għall-inqas nagħtu risposta. Issa li għandna anki t-tieni karozza li potenzjalment tista' tella l-punti. Nistennew naraw jiena fil-fatt l-unika ħaġa li nista' ngħid issa hija li f'29 sena ta' Formula wieħed rajt minn kollox għax issa anke rajt it-tim li nżomm miegħu jiena fl-aħħar post biss minkejja dan dejjem wara t-tim l-appell li nagħmel lis-supporters tal-McLaren huwa nibqgħu dejjem wara t-tim fejn hemm bżonn nisaqsu domandi nsaqsuhom u nisperaw illi is-sitwazzjoni tmur għall-aħjar mara kemm jista' jkun. Morru issa għal klassifika tas-sewwieqa u wkoll għal dik tal-kostrutturi ħalli wkoll nagħtu naqra ħarsa u nikkummentaw ftit jiena wendu wara li għalaqna il-kapitlu. McLaren mela Max Verstappen 44, Sergio Perez 43, Fernando Alonso 30, Carlos Sainz u Sir Lewis Hamilton 20, George Russell 18, Lance Stroll 8, Charles Leclerc 6 u hawnhekk Andrew. Taqta l-ewwel tnejn naħseb li se jkollna tidher bottalja interessanti għat-tielet post. Nota żgħira li nixtieq niġbed l-attenzjoni fuqha li dak is-sewwieq illi ħafna tifożi qed jarmu diġà għandu 14 punt iktar minn dak li skont l-istess tifożi huwa il-predestinato u l-main driver. Niġbdu naqra Veru li qed tgħid inti huwa biex infakkruhom ukoll il-Ferrari għandhom iżda rridu nqis. Iva, jiena dik naqbel miegħek dwar Carlos Sainz. Iżda rridu nqisu li Leclerc fl-ewwel tellieqa spiċċar tira through no fault of his own u kien se jispiċċaw quddiem Sainz. Jiġifieri 100%. Probabbli fil-verità hija ftit skewed dik, ftit misleading. Le, naqbel miegħek għandu ma l-messaġġi forsi rridu. Jiġifieri jien noqgħod attent nagħmel dat tip ta' dikjarazzjonijiet kieku minnek. Vera wkoll ma jiena l-messaġġ rridu wassal lit-tifożi huwa il-Ferrari mhix Leclerc biss. Għandhom sew. Naħseb hemm ħafna li jemmnu li Sainz huwa validu, imma. Eżatt, ma mhux kulħadd li hija wkoll ħasra. Kampjonat tal-kostrutturi il-Red Bull ħarbu b'87, Aston Martin u Mercedes 38, Ferrari 26. Aston Martin ifakrek li minkejja li huma ndaqs mal-Mercedes kif qed tajjeb inti li jinsabu quddiem Mercedes minħabba l-fatt li Alonso darbtej spiċċa fuq il-podju. Eżattament. Jitqisu quddiem. Alpine 8, Alfa Romeo 4, Williams u Haas 1, Alfa Tauri McLaren. Fejn? Nitkellmu fuq il-Williams. Xi ħaġa wkoll illi ħadd nota tagħha matul it-tellieqa tal-bieraħ u nixtaq inkellmek fuqha Andrew. Logan Sargent ma kellux tellieqa ħażina. Minkejja li mbagħad spiċċa tilef kollox fl-aħħar.
minnhom kien għaddej battalja tajba ma' Hulkenberg. U naħseb sissa sot f'dawel żewġ titliela diċenti kien għalija ma kienx ta' barra minn hawn. He doesn't look hopelessly out of his depth għalija. Eżatt. Is-tib tramija ftit fil-qualifying, għaffeċ ftit dik il-lap fej qabel track limits, u but he never managed to hook a good lap up together. U naħseb għalija, irridu nsemmu li fil-midfield hemm isfel il-margins huma vera minimi dis-sena li kull ma trid jaf tiġik ġurnata vera perfetta u tkun tiġi tal-punti, jew ġurnata nofs dettal tiġi każina u qiegħed l-aħħar. Literalment, qegħdin vera mafġin l-aħħar 5-6 dis-sena għal 5 post. U Għazzi l-Alpin ħadu naqra punti u forsi jinsabu ftit fil-vantaġġ fil-5 post, relatively speaking. Ekku. U ta' minn nisemmu koll il-punt li ħa Kevin Magnussen għal-ħass. Iva, vera, impressionanti, ma kienix x'sajament mistenni. Għal-ħass, fil-race pace isom sissa jidru pjuttost imorru tajb fil-qualifying, ma fil-race pace naqra fjakki. Imma le, mar tajjeb Magnussen. Kienet wirja soda minna ħata Magnussen illi u koll editu jġib l-ewel punti U naħseb tajjeb najdu li Hulkenberg minn kejja kollox fil-qualifying għet imur tajjeb, darbtej għadda t-tielet parti. Sissa ma kellux staġun ħażin meta tqis il-karozza. Le, il-karozza taqalura ħafna fit-tliela. Fil-qualifying hemm qiegħda mhux ħażin imma fit-tliela qdem jaqgħu lura. L-10 minn 11 li naħseb li huma riżultati Rispettabli. Kredibbli. Eżatt. Għal Hulkenberg. Mela, issa naħseb il dak li kellna xi ngħidu għandu ma nafx hekk għandek xi messaġġ konklusiv. Le, no. Biex nagħlqu. Naħseb nirringrazzjaw l-segwaxi kollha tagħna u infakruhom li s-satteli għalej missi hija ġewwa l-Awstralja fit-2 ta' April. Eżattament. Nirringrazzjaw koll l-sponsors tagħna The Barber Room illi wkoll huwa l-sponsor uffiċjali tal-programm Mix Zone ta' Mix Zone illi wkoll inħeġġukom tużaw is-servizzi kollha tagħhom. U nfakrukom ukoll illi il-programm dan il-programm nou ftit jew se jkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube. Daqstant min laħaq il-programm min tista' tinkwitaw xejn dal-waqt ikun fuq YouTube u tkunu tistgħu tarawna minn hemmhekk. Aħna nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħamis li ġej fid-9 il-programm Botta u Risposta li ħajjitratta il-battalja fin-naħa t'isfel tal-Premier League. Il-programmi ta' Mix Zone tal-Ingilterra. Di Premier League tal-Ingilterra, battalja t'isfel sabiħa ħafna. Fil-fatt għandna suppost rappreżentanti mill-Leeds United Supporters Club Malta u mill-Everton Supporters Club Malta. Tajjeb. Interessanti. Kolat nistennew mingħand klabb ieħor biex ikun jista' jingħaqad magħna. Interessanti xkull m'hemm 4 punti biss bejn naxu il-post l-aħħar post. Imma insomma. Mix Zone issa jirritorna is-sibt l-1 ta' April imma ma dak il-palinsest intulkom iżet il-qoddim issanna waqfa ta' ġimagħtej ġiet tajba li m'hemm xejn ħalli anki jiena u għek tippermettu li nitkellem naqra bħal Antonello l-producer nieħu naqra. Tirkupra, tieħu ftit nifs. Qabel l-aħħar xarejn tal-league season. Eżatt. Biss il-kontenut xorta se jibqa' għax il-ġimgħa d-dieħla wkoll jibda l-kampjonat tal-MotoGP u wkoll jidhirli li hemm xi round hemm xi European Tour competition ta' darts volli xorta tibqa' għaddej. Minn għandna. Mela, dak kien kollox minn naħa tiegħi u minn naħa Tendru għal-lejla. Il-lejl tajjeb u fil-każ tiegħi narakom nhar il-ħamis għall-programm Botta u Risposta. Thank you.